tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni Seb, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum stani napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni Seb u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolm li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni Seb qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ikkun nagħtu l-għodwa tajba lil kulħadd u ħaninġabru flimkien ħaniċċelebraw dina l-Ewkaristija. Għada mas-solennità ta' Kristu Sultan, il-Knisja tagħla is-sena liturġika tagħha. Għaliex kalla jrid imbagħad il-ħatta wara nibdew żmien sabiħ ħafna, żmien ta' stennija u żmien l-Avvent. L-Avvent jagħtina tama, it-tama li ġej il-mulej. Walek il-liturġija anke tal-lum tagħlaq billi iġġalna nirriflettu ftit fuq il-ħajja ta' wara din il-ħajja. Jiena nistidinkom biex fil-bidu ta' dina il-qudiesa narfu in-nuqqasijiet tagħna. Ngħidu flimkien nistaqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġini, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu mulej Alla tagħna. Għatina li dejjem inġarbu il-ferħ tar-rabta tagħna miegħek. Għax ilena sħiħu bla tmiem jinsab fil-li dejjem aħna naqdu lilek illi minnek jiġina kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u isaltan mal-Ispirtu is-Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena Ġwanni smajt min jgħidli,
Ara ż-żewġ xhieda tiegħi. Dawn huma ż-żewġ siġriet taż-żebbuġ u ż-żewġ kandilabri wieqfa quddiem is-sit tal-art. Jekk xi ħadd jaqbad biex jagħmilhom il-ħsara, joħroġ nar minn fommhom li jibla lill-edewwa tagħhom. Jekk xi ħadd ikun irid jagħmlilhom il-ħsara, hekk ikollu jinqered. Huma għandhom is-seta jgħalqu s-sema biex ma tagħmilx xita matul il-jiem li fosthom ikunu qegħdin iħabbru, għandhom is-seta fuq l-ilmijiet biex ibidluhom f'demm u li kull meta jridu jidorbu l-art b'kull kastik. U meta jkunu taw ix-xhieda tagħhom, il-bima li titla' mill-bir bla qiegħ tagħmlilhom gwerra, tirbaħhom u toqtolhom. U l-ġisem mejjed tagħhom iħalluh fil-pjazza tal-Belt il-Kbira u jsejħula b'tixbieħa Sodoma u Eġittu. Hemm fejn ukoll il-mulej tagħhom kien imsallab. Xi ħud mill-popli mit-tribù, mill-ilsna u mill-ġinus joqogħdu għal 3 ijiem u nofs iħarsu lejn il-ġisem mejjed tagħhom u ma jħallux lill-ġisma mejta tagħhom jindifnu fil-qabar. U dawk li jkunu jagħmru fuq l-art jifirħu u jitennew minħabba fihom u jagħtu rigali lil xulxin għax dawn iż-żewġ profeti kienu jaħqru lil min jammar fuq l-art. Imma wara 3 ijiem u nofs daħal fihom l-ispirtu tal-ħajja ġej minn Alla u huma waqfu fuq riġlejhom u biża' kbir waqa' fuq dawk li kienu qegħdin iħarsu lejhom. U semgħu leħen qawwi mis-sema jgħidilhom itilgħu hawn. U huma telgħu lejn is-sema fi sħaba u l-edewwa tagħhom baqgħu iħarsu lejhom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali. Imbierek il-mulej il-blata tiegħi flimkien. Imbierek il-mulej il-blata tiegħi. Imbierek il-mulej il-blata tiegħi li ħarriġ li jdejja għat-taqbida u subajja għat-taqtija. Flimkien, imbierek il-mulej il-blata tiegħi. Tieba tiegħi u qawwa tiegħi, ken tiegħi u ħellis tiegħi, tarka tiegħi, fih jien nistken u li rażżan il-poplu taħti. Flimkien, imbierek il-mulej il-blata tiegħi. O Alla, għanja ġdida rid ninsiġlek fuq arpa ta' 10 kordi nannilek, int li tagħti r-rebħa lis-slaten li teħles lil David il-qaddej tiegħek. Flimkien, imbierek il-mulej il-blata tiegħi. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwa lil-ħajja permezz tal-Evanġelu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Il-qari huwa mill-Evanġelju skont Luqa. Glorja lilek, mulej. Mela f'dak iż-żmien resqu fuq Ġesu xi wħud mis-Saduċej, dawk li jiġħdu il-qawmien mill-imwiet u staqsewh Mallem, Mosè ħallilna miktub jekk wieħed imutlu ħoħ miż-żewweġ u dan ikun mingħajr tfal, dak ikollu jiżżewweġ l-armla biex inissel ulied għal ħoħ. Issa ikun hemm 7 taħwa u l-kbir iżżewweġ u miet bla tfal. It-tieni wieħed imbagħad it-tielet f'kelma waħda is-7 li kienu ħadu l-armla u mietu bla ma ħallew tfal. Fl-aħħar mietet il-mara wkoll. Issa din fil-qawmien mill-imwiet mart min minnhom tkun għax is-7 ikunu żżewġuha u wieġeb Ġesu.
il-bnedmin f'din id-dinja jiżżewġu u jżewġu. Imma dawk li jkun jistħoq ilhom jgħaddu għad-dinja l-oħra u jqumu mill-imwiet, dawn la jżewġu u laqas jiżżewġu, il għaliex anqas jistgħu jmutu iżjed il għaliex ikunu bħall-anġili u huma u li Alla la darba qamu minn l-imwiet. U l-mejtin umu Mose u kollu riħ fir-rakkont tax-xitla tal-Ollieq. Għax il-mulej sejjaħlu Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob. Issa mhuwiex Alla tal-mejtin imma Alla tal-ħajjin, għax għalih kulħadd jgħix. U qabżu xi ħud mill-kittieba għalulu Malem sewwa qiegħed tajt il għaliex xejn iżjed ma kellhom il-wiċċ jistaqsuh. L-aħwa din hija l-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. It-talim tal-Evanġelju inaddafna minn ħtietna. L-aħwa kelma fuq il-qari tal-lum u xtaqt nibda b'domanda, nistaqsi anke li l-nifsi ħajti jiena għada marbuta ma' din id-dinja, jew inkella bdejt naħseb fl-eternità. U dan huwa il-qari tal-lum. Hawnhekk għandna din il-komunità tas-Saduċej, daw kellhom problema kbira ħafna. Illa għaliex ma setawx iniżlu ir-realtà tal-ġenna. Ma nafx jekk konna nagħmlu survey aħna wkoll lil Maltin naraw jekk għadhom x'jemlu fil-ġenna xi tkun ir-risposta tagħhom. Is-Saduċej, forsi aħna għandna xi ftit ukoll minnhom, bdew jirredukolaw lil Ġesu għat-tagħlim li huwa beda jagħti dwar il-qawmien ta' wara din il-ħajja, l-qawmien mill-imwiet. Illa li dawn is-Saduċej la kienu jemnu fl-immortalità, la kienu jemnu fl-anġli u laqas kienu jemnu fl-ispirti. U Ġesu jirbħilhom l-argument billi jurihom li Alla tagħna huwa Alla tal-ħajjin u mhux Alla tal-mejtin. Snin ilu konna għadna anke nistudjaw it-teoloġija, niftakar li kien hemm dak il-filosofu Nitz li kien ħareġ b'dina il-frażi Dio è morto, Alla huwa mejjet. U fl-Autostrada del Sole, konna qegħdin naqsmuha minn isfel għal fuq, kienu qegħdin jiktbuha bittri kbar, Dio è morto, Alla huwa mejjet, biex idaħluha fil-moħħ tan-nies. U kienet it-triqija twila enormi sakemm wasalna Ruma. Imma mbagħad fl-aħħar kien hemm xi ħadd li ħareġ mill-karozza u biż-żeba kiteb per me Dio è vivo, io l'ho incontrato, imma lija Alla huwa ħaj, jiena iltqajt miegħu. U ta' risposta għal dika il-frażi li Alla huwa mejjet, bħalma qegħdin nippruvaw anke illum il-ġurnata nippruvaw indaħlu f'moħħ in-nies. Ġesu għamel 3 ijiem fil-qabar, imma mbagħad għandna x-xhieda ta' dawk li wara li qam mill-mewt rawħ. U anke lil Lażru qabel qajmu mill-mewt Ġesu x'qal? Jiena huwa l-qawmien u l-ħajja, min jemmen fija dan ma jmut qatt. X'imkien hawnhekk ukoll fl-Iskrittura San Pawlu ukoll jgħid illi qal wara l-esperjenza li jagħmel tal-ġenna tas-sema qal la għajn qatt ma rat u la widna qatt ma semet u lanqas qatt ma tnissel f'qalb il-bniedem dak li Alla prepara għal dawk illi jħobbuh. Mela il-liturġija llum qiegħda tkellimna fuq dak illi hemm jistennina. Ħafna għaddew minn near death experience u jistqarru xraw meta
ruħhom ħarġet minn ġisimhom. U fil-familji tagħna żgur li għandna nies li ma jemnux hekk fuq il-ħajja ta' wara din il-ħajja. U għalhekk illum f'din il-quddiesa impoġġu lil dawn in-nies biex il-mulej idawlilhom il-moħħ tagħhom. Illum sirna skjavi tar-riklami tad-dinja illi kontinwament tgħidlek aħdem, gawdi u gawdi. Il-bniedem sfortunatament qed jgħix għalhekk biss. Ħanala qed nara artiklu mill-bieraħ u dal-artiklu dwar wieħed żagħżugħ jismu Miguel Vassallo li mar jagħmel volontarjat ta' 4 ġimgħat ġewwa il-Kenja. It-titlu huwa dan. Miguel qal il-mulej lab li daqqa ta' ħarta u qajjimni mir-raqda. Għaliex qal hekk? Jella għaliex Miguel kien jikkonsidra lilu nnifsu ateju sakemm mar il-Kenja u laqas mar ma' xi organizzazzjoni tal-Knisja il-Kenja jella għaliex ma rridx ikollu x'jaqsam mal-Knisja. U meta wasal ħaduha l-quddiesa tal-Ħadd biex jiżżuffjetta beda jieħu l-filmati biex jgħaddihom biż-żmien, ikantaw, jisfnu, però dak iż-żuffjett wara ftit ħin jirrakkonta u jgħid illi nbidel f'biki. Ma setax jieqaf jibki. X'kienet dik il-bikja? Kienet il-laqgħa tiegħu ma' Alla. U llum anke fil-pubbliku jagħmel stedina dan Miguel, jagħmel stedina lil kulħadd biex jagħmlu esperjenza ta' Alla. U għalhekk nistidinkom l-aħwa f'kull Ewkaristija nagħmlu l-esperjenza ta' Alla. Għax wara din il-ħajja mhuwiex importanti il-mara ta' min se tkun minn dawk is-seba' ta' aħwa, imma l-importanti huwa illi aħna jkollna din il-laqgħa sabiħa tal-viżjoni beatifika ta' Alla. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Naddu għat-talbiet, ċerti li jekk kemm il-darba nkunu għexna tajjeb fuq din l-art, għad inqumu għal-ħajja li ma tintemmx. Illum fit-talbiet ngħidu fik mulej inqedu it-tama tagħna. Fik mulej inqedu it-tama tagħna. U Alla, ejn il-Knisja tgħix l-Ewkaristija li tiċċelebra bħala l-ġrajja tal-mewt u l-qawmien ta' Kristu fl-istennija tiegħu fil-glorja nitolbu. Fik mulej inqedu it-tama tagħna. Għati mulej lis-setana tal-art biex jigvernaw b'sens ta' qadi u mhux ta' ħakma lil poplu afdat f'idejhom nitolbu. Fik mulej inqedu t-tama tagħna. U Alla, kun mal-foqra, mal-anzjani, mal-emarġinati, sabiex jarfu jgħixu is-sitwazzjoni ta' tbatija tagħhom b'dinjità u kuraġġ nitolbu. Fik mulej inqedu t-tama tagħna. U mulej juri wiċċek lilna u mexxi l-passi tagħna fid-dlam u fid-del tal-mewt bid-dija tiegħek nitolbu. Fik mulej inqedu t-tama tagħna. U issa f'qalbna ejjew nagħmlu it-talba tagħna. U dawn it-talbiet nitolbuhom bi Kristu Sidna. Amen. Amen.
Ejjew nitolbu l-aħwa ħalli dan is-sagrifiċċju joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej l-sagrifiċċju li qed noffru l-kobor tiegħek. Jaqalalna l-grazzja li aħna nkunu fidili lejk u jiksbilna il-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn U il-mulej. niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Ja ħaġa verament sewwa xierqa l-aħwa. Illi llum inġbarna biex il-Alla irroddulu l-ħajr. Għati li xejn ma jeħtieġ it-tifħir tagħna u jagħtina l-grazzja li minn qalbna irroddulu ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuh ma jżidlu xejn fih innifsu imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni tagħna għalhekk l-aħwa. Ejjew issa ninaqdu mal-anġelu mal-qaddisin li fis-sema jadurawh u jgħidulu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Mulej inti l-Qaddis, lajn ta' kull dusija. Nitolbu l-barka tiegħek fuq dal-ħobs u dal-imbit u għamel li jsiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Illi meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati, Ġesu ħal-ħobs minn fuq il-mejda għamel talba ta' ratti l-ħajr birek qasam imbagħad newwilulhom għalilhom ħudu u kulu bil-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Imbagħad wara li kila Ġesu ħa il-kalċi għamel talba ta' ratti l-ħajr newwilulhom għalilhom ħudu, ixorbu minnu l-koll. Dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha u għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan huwa l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistannewk sa ma tiġi fil-glorja. U dak li qegħdin niċċelebraw illum huwa t-tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Sakemm jerġa' jiġi noffru dan il-ħobs li jagħti l-ħajja u dan il-kalċi li salvana. U miċ-ċakon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja imxerda mad-dinja kollha. Nitolbu għall-insara ippersegwitati. Nitolbu għall-Papa Franġisku, għall-Arċisqof tagħna Charles, għall-Isqof Joseph u l-Isqof Anton. Nitolbu għas-saċerdoti, għall-missjonarji u għall-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħalhom fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna l-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġini mqazza Omm Marija, mar-raġel ġus tagħha San Giusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو ما كريستو في كريستو يناتا ليلك على مissir li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. L-aħwa issa ninaqdu bħala familja waħda fit-talba li għallimna Ġesu. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Mulej f'din it-talba tlabniek, eħlisna mid-deni. Fit-tieba tiegħek għatina l-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub imħarsa mill-inkwiet. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. U l-mulej Ġesu l-apostli kien jgħidilhom ejjew għandi meta qalbkom tkun imtaqla u nagħtikom is-serħan. Tħares lejn dnubietna mulej ma ħares lejn il-fidi ċkejkna tagħna. Għatina s-slim u l-għaqda li inti trid fina, inti li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew bħall-aħwa nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. U tidan huwa Ġesu l-mistieden speċjali, il-ħaruf talla, li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin aħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu iħarsuni għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Mulej ħadna dan id-don tas-sagrament imqaddes, bl-umiltà kollha nitolbuk ħalli dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnanna nagħmluh tifkira tiegħu ikun jiswilna ħalli nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. u issa iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, Inroddu ħajr lill-Alla. lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nhar il-Ħadd tingħaqad magħna għaċ-ċelebrazzjoni djoċesana ta' Kristu Re, immexxija mill-Arċisqof Charles Cicluna, fejn se jingħad l-għasar, tingħata l-barka sagramentali u wara ssir il-quddiesa. Kulħadd mistieden jattendi għal din iċ-ċelebrazzjoni li ssir fil-Bażilika Minuri ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid u li tibda fil-5 ta' filgħaxija. Din iċ-ċelebrazzjoni tixxandar fuq knisja.mt, Newsbook Malta u RTK 103. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum stani napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEP u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolmu li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEP qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna, eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ, l-Anġelu Gabriel ħabbar lil Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jkun li trid int fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna lik ismat tal-btana, Ġesu twelet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija marit iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik ismat tal-btana, Ġesu twilet għalina, li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaħfirilna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna rewieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu twieled fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna bnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik ismat tal-btana. Ġesu twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ, Sittina Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil binhom Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik ismat tal-btana, Ġesu twelet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenere rwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ, Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa
imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijom minn għalik isma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik, Sultana, tal-ħniena ħajja ħlewwa, ta' matana slima lik. Lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lina dawk l-għajnejn tiegħu tal-ħniena. L-avukat urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Tlob għalina qaddisa Malla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Issilima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Nissir eternalla. Ħenna lina. Ben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Il-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema.
Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġeli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martiri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina għaddisom Malla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għati lilna għaddija tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija, dejjem verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern ix-xjaten u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u l-arus tal-Verġini Marija, li l-kalla fdalek il-libnu, fik Marija qdietek il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. U Marija, Qaddex Ġuseppi, kun missiera lina, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martiri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Amina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
fl-imkien ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-Kbir Alla Marija Santissima, imbierka l-Imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini Uomm, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-Anġeli u l-Qaddisin kollha tiegħu.